Xtaqna nwasslu messaġġ ta' tama messaġġ liċ-ċittadini tal-lokalità tal-Iklin illi l-affarijiet ċertament se jkunu qed jaqilbu għall-aħjar. Sostna dan is-Sindku tal-Iklin Dorien Xiberrasek kif bejn il-ħamis 18 u l-ħadd 22 ta' Mejju il-Konsill Lokali tal-Iklin qed jorganizza infjorata akkumpanjata minn mużika klassika fejn minkejja li din hija verżjoni ridotta meta qabla mal-Festa Fjuri ta' snin ta' qabel xorta waħda, il-Kunsill rrid itella dan l-avveniment biex iwassal messaġġ lir-residenti illi wara sentejn ta' sfidi ta' pandemija qed noqorbu lejn in-normalità illi konna mdorrin biha. Wara sentejn ta' restrizzjonijiet u sagrifiċċji minn ħafna nies ħassejna illi għandna ngħaddu dal-messaġġ ta' tama u wkoll messaġġ ta' ringrazzjament lejn dawk in-nies li tant ħadmu għalina u għas-saħħa tagħna. Għalhekk għażilna wkoll is-salib ta' Malta, simbolu ta' għaqda nazzjonali wkoll. Dorien Xiberras insista li bħala kunsill xtaqu wkoll iwasslu messaġġ favur in-natura ta' madwarna. L-Iklin rinomat ukoll għall-Fjuri, soltu nagħmlu l-Festa Fjuri, dis-sena ovvjament ma stajniex nippjanaw ħabba restrizzjonijiet, imma għamilna din l-infjorata wkoll biex ngħaddu messaġġ li huwa wkoll possibbli tgħix man-natura u nagħtu spazju lin-natura anke fil-postijiet urbani tagħna. Allura din hija xi ħaġa min-naħa tal-Kunsill Lokali tal-Iklin lejn ir-residenti tal-Iklin u anke lejn il-poplu Malti wkoll. Net News kellem ukoll ma' Emanuel Muscat illi flimkien ma' tim ta' nies ħaħsieb sabiex din l-infjorata titella fi Pjazza Nino Cremona b'xhur ta' pjanar sabiex tfasslet b'diversi fjuri ta' kull lewn. Inna minn Jannar naħdmu fuqha, ħarġu b'disin waħda mill-kollegi tagħna wara thumma tirranġaw u naħsbu fiha. Fl-aħħar wasalet il-ġurnata, ġew il-fjuri, kollegi kollha tiegħi u kont nillidja jien, imma fl-aħħar mill-aħħar sħabi u s-sinku kulħadd ta' daqqatit u daħħarx ir-riżultat. Iktar li hawn petunja u hawn l-orange ngħidula ronfol torka aħna. Imma ħafna petunja, l-ħamra, l-bajda. Is-Sindku spjegalna illi għatem ħafna aktar pjanijiet għall-lokalità tal-Iklin, inkluż ir-riġenerazzjoni ta' Pjazza Nino Cremona. Kunsill Lokali dejjem jaħdem dejjem ħares il-qudiem, ġifieri issa qegħdin naħdmu wkoll fuq attivitajiet soċjali biex nagħtu priorità wkoll lejn dan il-qasab li jiena nħoss li l-Kunsillu Lokali għandna nagħtu priorità lejh u wkoll qegħdin naħdmu lejn proġetti anke fuq din il-pjazza li qegħdin nitkellmu fuqha biex dejjem kif qatt qabel aħna nagħtu spazju anke lin-natura fil-postijiet urbani tagħna. Francesco Catania, Net News.